Għalkemm nafu f'liema grupp qegħdin għadna ma ngħatajna l-ebda idea dwar meta attwalment se jitlaqmu l-edukaturi. Sostna dan Marco Bonnici, President tal-MUT f'intervista waqt il-programm Net Live, u insista li kull ma jafu biss huwa l-edukaturi huma fit-tielet cohort li huma magħmul prinċipalment mill-forzi tal-ordni. Ninataw perjodu, data, għajdu nħares, qegħdin nitkellmu fuq dan ix-xahar, lejdi ma xahar ħanħarsu. Ħanħarsu lej ix-xhur meta l-iskejjel ikunu magħluqin. Ġvet inħarsu lej għad-dirtura Lulju, jew qed inħarsu lej il-perjodu tal-għajt, jew il-perjodu ftit qabel. Dik l-assigurazzjoni għadna ma ngħatajniex u r-risposta li qed nagħtaw il-ħin kollu għax irridu naraw is-supplies. Dwar in-numri ta' każi fl-iskejjel, Marco Bonnici qal li wara l-istrajk fil-bidu ta' Jannar, il-Gvern kien ta' assigurazzjoni li l-MUT se tkun aġġornata b'mod regolari dwar is-sitwazzjoni tal-COVID fl-iskejjel. U qal li fil-waqt li kull ġimgħa qed ikollhom laqat ma' Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Union mhux qed tingħata ċifri. Il-President tal-MUT qal li l-komunità ta' kull skola għandha dritt tkun taf x'inhu għaddej, kemm biex tinqata' l-ispekulazzjoni kif ukoll sabiex l-amministrazzjoni ta' dik l-iskola tkun tista' tippjana aħjar. L-iskola bħala komunità qed ngħid, ġifieri kemm bħala edukaturi u ovvjament bħala ġenituri għandhom id-dritt ikunu jafu x'inhu għaddej f'dik l-iskola. U jekk ma jkunux jafu b'mod informat mill-awtorità tas-saħħa, ħajjiksbu l-informazzjoni minn kullum kien. U dik l-informazzjoni ħajkun qegħdin jiksbu mhux bil-forsi hija korretta. U aħna għalhekk nixtiequ li l-iskejl ikunu informati u jkunu jafu eżattament is-sitwazzjoni kif inhi. Marco Bonnici qal li fil-waqt li s-sitwazzjoni fuq livell ġenerali marret allar wara l-btajjel tal-miliet, hemm skejjel li ntlaqtu aktar minn oħrajn. U qal li l-operat f'ċertu skejjel li diġà kien diffiċli minħabba nuqqas ta' edukaturi kompla jikkomplika ruħu aktar. Dan għaliex arranġamenti ta' replacements li kienu jsiru fil-passat issa ma jistgħux isiru għax imorru kontra il-protokolls infassla mill-awtoritajiet tas-saħħa.